Beda xogħol minn Project Green fuq il-Fgura District Park jew il-Park tal-Inħawi, kif inhu wkoll magħruf. Hawnhekk art li testendi mill-ground tal-futbol tal-lokal sal-Park ta' San Clement f'Ażabbar qed tiġi riġenerata u qed tingħata l-ħajja biex issir spazju ieħor miftuħ li jkun jista' jitgawda minn kulħadd. Il-proġett li qed isir b'investiment ta' 4.2 miljun euro, inkluż fondi Ewropej, sjara bosta interventi f'din iż-żona ta' kważi 50,000 metru kwadru li kienet abbandunata biex tinbidel f'ambjent sikur għad gawdija minn familji f'pajjiżna. Il-proġett qed jitmexxa minn Project Green. Waqt żjara fuq il-post mill-Ministru għall-Ambjent Miriam Dalli, il-Ministru għall-Fondi Ewropej Stefan Zrinzo Azzopardi, is-Sindku tal-Lokal Clayton Kaskun Portelli u uffiċjali tal-Project Green tħabbar li l-proġett se jkun qed jiffoka fuq it-titjib ambjentali u jinkorpora żoni għall-attività fiżika, inklusa ċiklisti kif ukoll żoni pedonali il-koll aċċessibbli anki għal persuni bi problemi ta' mobilità. Il-proġett se jara wkoll il-ħolqien ta' żewġ ġibjuni tal-ilma u tħawil ta' aktar minn 350 siġra ġdida. Il-Ministru Dalli qalet li trasformazzjoni sieħa tal-art bħala parti mill-wiegħda tal-Gvern li joħloq spazji miftuħa f'distanza ta' xar minuti mixja għal kulħadd se tagħti nifs lil-lokalità li ilha snin tesperjenza tniġġis fl-arja. Bix-xogħol li għaddej hawnhekk qegħdin nitkellmu dwar issa żona ta' kważi 50,000 metru kwadru li ser tkun qed tiġi mogħtija lin-nies fejn qegħdin naraw wieħed mill-ikbar parks fil-pajjiż fin-naħa t'isfel tal-pajjiż għaliex il-pjan tagħna huwa li dan il-park jingħaqad ukoll mal-Park ta' San Clement li hemm f'Ażabbar fejn inkunu qegħdin nagħtu opportunità lill-familji mhux tal-madwar biss imma tal-pajjiż kollu biex jiġi u jqattaw ħin ta' kwalità hawnhekk propju f'dan il-park. Il-Ministru Zrinzo Azzopardi spjega kif il-proġett u prova ċara ta' kif fondi Ewropej flimkien ma' dawk nazzjonali il-Gvern qed jinvesti b'mod konkretu sostenibbli fil-komunitajiet tagħna. B'investiment ta' madwar 3 miljun euro ta' fondi Ewropej bris dan il-proġett. Hawnhekk qegħdin naraw aktar spazji miftuħa pulmuni ieħor f'din il-qalba ta' dawn il-lokalitajiet investiment li rridu nkomplu nagħmlu flimkien mal-Ministeru tal-Ambjent, Kunsilli Lokali biex inseħħu aktar il-pajjiżna. Il-Project Manager responsabbli Andrea Saliba qalet li bħal kull proġett ieħor minn Project Green saret konsultazzjoni ma' residenti li laqgħu b'entużjażmu. Min-naħa tiegħu is-Sindku Kaskun Portelli qal il-progress fil-Park l-Inħawi fil-Fgura issa mixi ġmielu fejn kuljum qed jittieħdu passi biex din il-viżjoni s-realtà fi spazju aħdar sikur u sabiħ għall-familji kollha.